56,000 student mit-2 filgħodu rritornaw lura fuq il-bankijiet tal-iskola fil-bidu ta' sena skolastika ġdida. Magħhom daħlu lura għax-xogħol aktar minn 9,600 edukatur. Kmieni dal-għodu żorna diversi skejjel fosthom l-iskola primarja aktar ġdid fejn it-tfal deru entużjasti li qed jirritornaw lura ma' sħabhom wara 3 xhur vaganzi għal 9 xhur ta' tagħlim. NETnews staqsa l-tfal dwar dak li qed jistennew issa li rritornaw lejn l-iskola. Qed nieħu ħafna pjaċir li reġa' bdiet l-iskola u nispera li anki lill-oħrajn u lili jkollna skola tajba biex nkunu nafu dak li għandna bżonn nitalmu. Jien ħanġi year 4 u ħanagħmlu new friends u jkolli new teacher. Aħna tilgħid year 4 u jiena u kirek tajda fil-kinder year 1 u waħda year 1. Tajda. X'qed tistennew minn din is-sena ġdida? Li nitalmu affarijiet ġodda. Aktar tard ingħaqadna mal-ewwel lezzjoni ta' waħda mill-klassijiet tal-iskola primarja ta' San Ġwan fejn it-tfal qasmu magħna kif qattaw il-btajjel tas-sajf u xi ħsibijiet fuq ir-ritorn tagħhom lejn l-iskola. Jien is-sajf tiegħi kien tajjeb. U jien kont ferħan ħafna meta ġejt l-iskola. Is-sajf vera ħadd pjaċir għax kont maħija mal-familja ħadd ħafna ħin magħhom, imma meta ġiet l-iskola xorta kont qed nieħu pjaċir għax l-iskola importanti għalija. Dan it-tifel tkellem magħna dwar l-ewwel lezzjoni tas-sena skolastika. L-ewwel lezzjoni hija biex inkunu nafu lil xulxin allura għamilna activity fuq karta biex hekk nagħmlu naqra affarijiet fuqna ngħiduhom u hekk. U l-ftuħ tas-sena skolastika ġib magħha sfidi, fosthom l-isfida biex wieħed iwassal l-itfal l-iskola fil-ħin jew biex wieħed ma jasalx tard tax-xogħol. Għalhekk illum żdied ukoll it-traffiku minn kmieni filgħodu. Filwaqt li wħud qalu li t-traffiku kien mexxej u li stennewh qar minn hekk, oħrajn li użaw iż-żona tal-Kappara u żoni oħra fiċ-ċentru ta' Malta ilmentaw minn traffiku qawwi.